il-kannabis, pjanta li hija maħsuba li bdiet tiġi konsmata mal 4000 sena ilu fl-Asja, li ma' użu beda jiġi projbit madwar id-dinja ftit aktar minn 100 sena ilu. Hekk kif madwar id-dinja aktar pajjiżi qegħdin jerġgħu jillegalizzaw il-kannabis għall-użu personali, bosta persuni f'Malta qegħdin jistennew b'ħerqa liġi li tirregola l-użu tal-kannabis, mod speċjali dawk li xelfu difrejhom mal-ġustizzja wara li ġew trattati bħala traffikanti. One News kellem ma' raġel li ġie arrestat minħabba li nqabad jagħmel użu tal-kannabis fil-pubbliku. Ir-raġel li talab jibqa' anonimu stqar magħna kif snin ilu kien qiegħed ipeqgħib il-kannabis ma' sħabu meta fsal ġew arrestati minn pulizija pajżana. Huwa nnota li minħabba li dawn kienu qed ipejpu l-kannabis tiegħu, fajnejn il-liġi huwa ġie trattat bħala traffikant. U kif qed tgħid inti isek kif taqbad tgħid mingħajr l-ebda preġudizzju trattawk isek kriminal, eżatt taħan. Ma kellix ħafna, ma kellix aktar minn tlieta fuqi pereżempju, ma kelli xejn ta' granke. Taf int kien hemm ħafna aktar nies li kellhom eżatt l-istess ħaġa bħalli biex niftehmu sfortunatament. Huwa spjega li wara dan l-episodju ingħata sentenza ta' probation. U għalbidu ħassum bezda li din is-sentenza se tibqa' miegħu tul ħajtu kollha. Bdejt naħseb forsi newden ftit żgħira fuq il-fatt li jaf tibqa' li fuq il-kondotta. Imma fl-istess ħin peress li kont għadni taħt 18 sena ġietni tajba li fuq il-kondotta uffiċjali ma kienx ħadd idirli l-probation. Sakemm ovvjament ma kont nagħmel xejn aktar u ma nerġax niġi arrestat. Fost l-oħrajn huwa laqgħa l-fatt li bil-liġi ġdida se jkun jista' jixxi l-kannabis minn sors regolat u mhux minn traffikanti, hekk kif spjega li bħalissa kull darba li jixxi l-kannabis ikollu jmiss mad-dinja tal-kriminalità. Ovvjament dejjem ikun hemm dik naqgħa ta' inkwiet tal-ħares qatt jiġri xi ħaġa, l-ħares qatt tinqabad għall-ħares qatt hekk dejjem ikollok dak l-inkwiet f'moħħok. Allura biex neħi dak l-inkwiet tkun xi ħaġa tajba ħafna ovvjament. Dwar il-futuru huwa jħossu ottimist, hekk kif il-liġi għall-użu responsabbli tal-kannabis se tippermetti li jkompli jgħix ħajtu mingħajr l-inkwiet li jerġa' jgħaddi minn episodju ikrah. Kif nistgħu naqblu naħseb jiena l-liġi mhix ħażina, anzi it's a very good move għax jiena nemmen li l-kannabis jaf jgħin il-ħafna nies f'ħafna postijiet differenti mentalment, fiżikament,